Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insellmilkom u nilqakom għal episodju 20. F'episodju 19 rajna kif xi ħadd webbel il-ġeneral Vaubois biex iwettaq dak illi jgħid il-mottu Franċiż Egalité. Dan kien ifisser illi n-nobli Maltin kollha jiġu mġela jaħarqu d-diplomi tan-nobiltà fuq l-altar quddiem l-arblu tal-ħelsien ħalli l-poplu Malti ikollu xhieda illi għall-gvern Franċiż kulħadd huwa indaqs, nobbli u mhux. Is-Sinjura Bettina din l-ordni ma tantx niżlet ilha tajjeb għaliex kienet tmur kontra t-twemmin tagħha. Hi kienet temmen li d-dinja hi maqsuma f'żewġ isħma, dak tal-qaddej u dak tal-mexxej, u jekk id-dinja ma timxix ma' dawn taqa' fix-xejn u tintemm. Għal daqshekk hi brabja ma tarax art marret tiġri f'Palazzo Parisio l-Belt biex tkellem lill-ġeneral Vaubois. Vaubois kien raġel tħuli u galanti u għalhekk laqaħħa bil-qima kollha. Iżda hi kienet lesta biex toħodha miegħu għat-tabla ħabel, tajt kif se tispiċċa din il-laqgħa bejn is-Sinjura Bettina u l-ġeneral Vaubois. Naraw. Is-Sinjura Bettina marret il-palazz u talbet idaħħluha malajr tkellem lill-kap tal-gvern. Vaubois kien Franċiż galanti u tħuli, imma ma kien iħalli l-ħadd jindaħallu fl-affarijiet tiegħu. Kien raġel sod u ta' dixxiplina, imma ma kienx żor, anqas imqit u fuq kollox kien jisma' lil kull min jixtieq ikellmu. Is-Sinjura Bettina merfuha fuq għadda u minn fuqha biha nfisha. Bil-kemm ta' żmien il-paċi ħabbar isimha lil Vaubois, daħlet taħġel. Iżda kienet sit ta' kull ma hemm. Il-ġeneral kap tal-gvern u ċittadin Renaud d'Angli, komissarju tal-gvern, illi kienu jitkellmu bejniethom, għamu hekk kif daħlet is-sinjura u Vaubois resaq leha u bil-qima kollha newli lajdu u stidina toqgħod bil-qiegħda. Iżda mill-ewwel uriet illi ma kienx f'sikta kellha wiċċha mqarras u għajnejha jleqqu u xuftejha miġbudin donnom biex ma jħallux joħroġ il-kliem qiebes illi dak il-ħin il-siena xtaq iqasad. Fiex nista' naqdik, Sinjura? Irrid inkellem il-ġeneral Vaubois minnu fih. Jogħġbok tistenna bil-qiegħda hawnhekk, Sinjura, ħalli mmur ngħidlu bik? Ma nistenna xejn, warrab min nofs. Nistenna, Sinjura, stenna! Għatlek, warrab min nofs, għax se ngħaddi minn fuqek. Sur ġeneral! Mademoiselle Bettina Dorel, s'il vous plaît. Signora Bettina, ħallina din iżjar i ta' onur kbir, imma li konna nafu li jinti xtaq tkellimna, konna niġu aħna għandek u mhux inħallu lilek tieħu dan li skomodu. Għal Vaubois bil-galbu ta' bniedem imdorri fl-etiketta tas-soċjetà l-aktar magħżula. Il-Palazz ta' Parisio huwa dejjem miftuħ għal ħbieb veri u sinċeri. Kif nittama li inti tkisna. Għal Vaubois. Sissa dejjem żammejtek bħala ħabib. Żiedet is-Sinjura bleħen daqsxejn maħnuq. U hekk nibqgħu. Qal il-ġeneral bid-bissima fuq fommu. Hekk nibqgħu. Imma jeħtieġ illi inti tħassar dak l-ordni li ħriġt biex tkasbar lili u lil niesi. Il-kap tal-gvern mejjel rasu la ġemba u kemm mexxu ftehħ bħalli kieku ma kienx jaf x'riedet tajt. Imbagħad qal bil-lajma donnu jiżen il-kliem. L-ordnijiet joħorġu għal-ġid ta' kulħadd, mhux biex jinku lil dak jew lil dan. L-ordni biex jinħarqu d-diplomi tan-nobiltà taħt l-arblu tal-libertà f'nofs il-pjazza ħareġ biex iċċakkellili
u l-nisi u trexna qoddim il-poplu. Il-poplu sanfata minn dik is-soġġizzjoni li kellu għan-nobli. Is-Sinjura tilfet is-sabar u bleħen qoli ta' tmaqdir qalet: Ġeneral, din mhix liġi li xtaq il-poplu. Dan huwa ordni ta' dawk illi jgħiru għal min u aqwa minn. Vobwa mela sidru bin-nifs, wiċċu dberen, ġbinu tkemmex u għajneħ rridu jtajru x-xrar. Fil-waqt li bleħen qiebes għalila: Ċittadina, bħalma inti taf, aħna issa f'din il-gżira għandna gvern tal-ugwaljanza. Kulħadd xorta waħda. Il-kelma aħna illi bija kien qiegħed jinqeda l-kap tal-gvern ma kienitx iddoq ħelwa f'idnejn is-Sinjura Bettina, imma meta dik l-aristokratika semat ruħha msejħa ċittadina, ħasset qalba tferfer. Demma xeba għamet bil-erra minn fuq is-siġġu u għolliet leħena. Meta l-kap tiegħek Napoleon Bonaparte ġie jgħix fil-palazz tagħna u Sinjura Bettina kien isejjali mhux ċittadina? Il-ġeneral Bonaparte jaf tajjeb kif iġib ruħu f'dar in-nies fejn ikun mistieden. Iżda ċittadina, inti issa edha hawn fil-palazz tal-gvern fejn ħadd ma bata għalik. Il-ġeneral Vobwa kien ilu jnigges lis-Sinjura Bettina, imma dak l-aħħar kliem tiegħu daħal f'widneha. Qisu vleġeġ dik il-mara imdorrija saltan kull fejn tkun. Għall-ewwel bħal imbalet, imma mbagħad ħasset bħal tkexkixa tiġri ma' ġisimha kollu. Demma beda jbaqbaq waqgħet bħal dalma quddiem għajnejha u ntilfet f'dadija kbira u fil-waqt illi bdiet tferfer idea telqet il-sina bla ma qadet qis xi tajt. Int ma jistħaqlokx illi tkun f'dan il-palazz mibni mill-gbarat nobli għal-kapijiet nobli. Inti għadek fil-kwartieri tas-soldati. Renu d'Angli minn fuq is-siġġu. Imma Vobwa li kien jaf tajjeb irrażżan lilu nnifsu u kellu xaħta kbira kif jinqeda bi kliem f'waqtu biex joqros u jnigges. Baqa' bieret u bil-lajma kollha qal: Aħna qegħdin hawn f'dan il-palazz bis-seta li tagħna Bonaparte li ħeles din il-gżira mill-madmad tal-kavallieri. Il-kavallieri kienu għall-anqas jafu jistmaw in-nies tal-li huma. Ma int ma tistma' lil ħadd. Int qiegħed iġġiegħ lill-poplu jobgħod il-Franċiżi. Dak li qiegħed tagħmel int ħtija tiegħek sejra tqum xi waħda kbira. Kif? X'inhu? Milli jridha ċittadina, inti taf sewwa x'ser jiġri. Il-poplu xeba minnek, u jien naf sewwa kif norih biex jaħles minnek. Qalet is-Sinjura bla ma ħasbitha. Vobwa bexxaq fommu fid-bissima imqansħa. Ċittadina, inti ħabiba ta' Franza int m'intix sejjaħ xewwex il-poplu kontra tagħna. Kieku biss il-poplu mhux se jagħti widen ta' dak illi tgħidlu int.
Is-Sinjura Bettina kif kienet mitlufa fid-dadija tagħha daħlet fix-xibka li l-kap kien qiegħed jonżbilha. Hekk taħseb, ġeneral. Ma li xandar illi l-ammiral Nelson kisser il-flotta Franċiża fl-Eġittu, il-poplu iqum għalikom. Għatta bla ħabel sejjer. ċittadina, klim bħal dan nistennew biss minn fom ix-xewwiexa u tħadituħi. Klim li kaxkax, għax il-poplu ma li jizemaw jieġal sajjer il-poplu jorik snenu. Vobwa f'daqqa waħda għada ta' daqqa bidu fuq il-mejda illi kellu quddiemu u għajjat. ċittadina, jekk ma tħazzanx il-sejnek, nafu aħna kif inġaluk tħaznu. Mintix sed bezzani bit-teddit tiegħek, le, mintix sed bezzani. Jiena naf, Iva, jiena naf, mnejn għandi biex inwassal lil-Bonaparti l-awċ illi jent lajt f'Malta. Qalet is-Sinjura Bettina maħnuqa u mferfra fil-waqt illi daret bil-erra u ħarġet mis-sala bla slim u bla ħajr. Il-ġeneral Vaubois u l-Komissarju Renaud d'Angli ħarsu lejn xulxin u fi ħbub għajnejhom daret tiddi leħħa illi fisseret il-ħsieb illi kien għaddej minn moħħhom. Kienu żewġ irġiel ta' dan illi jifmu wieħed lill-ieħor. It-tnejn kellhom għaqal biżżejjed biex jintebħu bil-fema ta' min ma jaqbilx magħhom. U t-tnejn kellhom xeħta kbira kif jilqgħu il-kolb li jfajrilhom l-għadu. Ħarsu lejn xulxin, kemm xi xuftehom, mejlu rashom fuq sidrhom u bla ma tkellmu ftehmu x'kellhom jagħmlu. Maħa bħalik, mux ta' min jaħalliha tiġri barra u xewex il-poplu. Qal d'Angli bleħen ta' bniedem imdejjaq. Imbagħad is-sokta jgħid. Għandha palazz kbir tant fejn timraħ, x'hemm tmut tiġara barra għall-Pniż. U mal-aħħar kelma emes lill-ġeneral. Il-ġeneral malajr fem x'rid ifisser d'Angli. Nibgħat żewġ soldati għassa wara l-bib tal-palazz tagħha biex iwansuha. Qal il-ġeneral. U fl-istessin ma jħallu l-ħadd jidħol ġewwa l-palazz biex idejjaqa. Żied il-Kommissarju. U ma jħallu l-ħadd joħroġ biex ma tibqax waħda. Is-sok tal-kap. Is-Sinjura Bettina ħarġet mill-palazz mitlufa f'demma u ma tarax art bid-dadija li kellha fuqha. Kien hemm xi 4 min-nies bil-qeda x-xemx fuq xriek tal-ġebel illi dak iż-żmien kien wieqaf mal-ħajt ta' quddiem il-palazz. Xi wħud minnhom għarfuha u qamu biex isellmula, iżda hi baqa' tad-dejja taġġel u ma ħarset lejn ħadd. Signora Bettina. Signora Bettina? Għadna l-maltemp fil-palazz? Qal wieħed minn dawk li kienu jilaqgħu x-xemx. Tajt bedaj berra? Staqsa ieħor. Is-Sinjura ferqet plas de legalité kif kien jissejjaħ dak il-misraħ ta' quddiem il-biblioteka. Nifdet wara San Ġwan nejn daret tat-triq biex titla' lejn il-palazz tagħha. Dik il-mixja berdita lis-Sinjura Bettina u serħita minn dik it-tensjoni li kellha qabel ma ħalliet li żewġ kapijiet tal-gvern. Imma imbagħad meta t-telfa tad-dadija bdiet tad-dila, moħħa beda jberren fuq ħaġa oħra. Dik il-mara kellha għal biżżejjed biex taraf x'kienu jsarfu il-kelmiet li qalilha Vaubois qabel telqet minn qudiemu. Meta sejħilha traditura u d-diba illi kien jaf kif iġela trażżan il-siena, dak il-kmant ma kienx qiegħed jgħid kliem fieraħ u hi ħasset bħal tkexkixa meta ġiebet quddiem għajnejha x'seta' jgħaddi minn għaliha. Fid-berbix u t-taħwit li kienet għaddit minnhom, dik is-Sinjura Setana bosta drabi kienet rat id-disprament ta' nies illi kienu kisruha ma' min jikkmanda
u kienet semat it-tnejjiet ta' oħrajn taħt l-infietaħ tal-ħabs jew taħt il-qilla tal-iżbirri, iżda qatt ma kien għadda minn rasa li għad jiġi jum illi mill-loli tas-seta u tal-foħrija i kella titgerbeb fil-fondoq tax-xewk u tal-olliq. Sakemm waslet il-palazz tagħha, 1000 ħsieb għaddew minn ras is-Sinjura Bettina, 1000 ħsieb ta' biża' u taqtih il-qalb. Hija femet li kienet mhux biss tilfet il-ħbiberija ta' Vaubois, imma dak il-ġeneral kien sar għadu tagħha u billi kif dejjem jiġri meta l-kap iħares ikraħ dawk ta' madwaru dlonk jarfaw idejhom, jistenniet illi dikment in-nies tal-ġeneral iduru għaliha. Għalhekk ħasbet u rat illi jkun aħjar għaliha jekk iddabbar rasa qabel mal-kolb jaqa' fuqha bil-qawwa kollha. Is-Sinjura daħlet fil-palazz mifxula u mdada, hekk li malli l-qaddej jarawha malajr intabħu li kien inqalala xi saram. Fransina, dik il-kamriera ta' Sinjura Bettina, daret magħha biħrara kbira u meddet ida biex tneħħilha l-mantilja tal-bitzilla minn fuq rasa. Iżda Sinjura Bettina żammitha fil-waqt illi qaltilha bleħen maqtuħ. Sinjura Bettina, ħalli neħħilek il-mantilja tal-bitzilla minn fuq rasek, trid? Le, Fransina, tneħħili xejn, ma sejra neħħi xejn minn fuqi għax se nerġa' noħroġ malajr. Ent, Fransina, iġbor li bla telf ta' żmien xi 4 tibdiliet, ħalli nitlaq minn hawn. 4 tibdiliet, Sinjura, ħalli f'idejja. Dik iż-żagħżugħa fuq ruħha, ferriħija u daħkanija, kif kienet iddur ħafifa ma' Sinjura tagħha, waqfet f'daqqa. Berqet għajnejha u staqsiet bil-ħatfa. X'inqala x'waħda ġejn? Hawn mhux qadi jiżjed hawn Fransina, minn ħin għal ieħor nistenna li jiġu għalija soldati ta' Vaubois. Se jiġu għalik il-Franċiżi. Daqskemm inti tħobbhom u taħdem għalihom, se jaslu sawn. Taħseb ħasba u toħroġ ħasba Fransina. Fransina ħasset fawra ta' illa tiġri f'demma, xtaqet tmur quddiem Vaubois u tinfdu bistallet. Imbagħad dendlet xoffi ta' tisfel u kienet ser tinfex bikja. Iżda is-Sinjura tappitilha fuq spallita bl-imrewħa tal-ħarir illi kellha fida u qaltilha. Kif għandu wiċċ jaslu sawn? Ħallik mill-infiq, Fransina, m'għandniex żmejn nitilfu. Imma jiena niġi miegħek tmur fejn tmur. Qalet il-kamriera fil-waqt li ħarġet maktur minn taħt il-komma u xuttat għajnejha. Imbagħad daret biex toħroġ mill-kamra. Iżda xejn waslet ħdejn il-bieb, is-Sinjura sejħitilha lura u issieta minn taħt l-lisien. Fransina. Oh, Sinjura, għajdli. Issemmi xejn, smajtni? Issemmi xejn lill-qaddejja fuq dak illi għadlek. Issa ma tarax, Sinjura, lanqas li ma tafnix. Taħseb xejn, Sinjura. Qalet Fransina fil-waqt illi tellat sabaj għal-warrej quddiem fomma. Is-Sinjura Bettina damet tella u tniżżel fejn sejra tmur tistaħba mid-dwiefer tal-kap tal-gvern. L-ewwel ħsieb li ġieha kien illi tmur għand oħta fil-palazz tan-Naxxar. Għaddiela minn moħħa wkoll illi tmur fil-palazz illi kellha fil-Gudja. Iżda derilha illi Vaubois malli ma jsibiex fil-palazz tal-Belt, malajr jibgħat ifittxa n-Naxxar u l-Gudja u taqet mhux biss illi ma taqax taħt l-idejn tal-kap tal-Franċiżi, iżda illi ma ddaħħalx f'xi nassa jew saram lir-raġel ta' oħta Sur Pawl Parisio. Fl-aħħar qatata illi tmur tinħeba għand qariba il-Konti Salvu Manduka fil-palazz illi kellu fħal Ormi fejn tamat illi ssib il-ken u s-satra għax billi f'dak ir-raħal il-Franċiżi xejn ma kienu miżmuma fuq wiċċ l-idejn huma ma tantx kienu jersqu lem. Fuq hekk xi siegħa wara il-kales ta' Sinjura Bettina niżel minn ħdejn l-akwidott ta' Winjakort u qabad it-triq lejn ħall-Ormi. Għadda minn ħdejn il-mitħna tar-riħ fejn kien hemm xi żewġ karettuni iħottu l-maħlut u xi tnejn oħra jabbu tqiq u smid.
Taħt il-ħajt tal-mitħna għaddell kien hemm xi erba' irġiel jitkellmu bejniethom u jistennew it-tagħam jintaħan. Fil-waqt il qudiem il-bieb tal-mitħna ftit nisa kienu jiftehmu mal-mara tat-taħħan biex jixtru l-granza u l-nuħħala għat-tiġiġ. Dik il-qabda nies li kienu jitlajjaw ħdejn il-mitħna edew mill-kliem u ħarsu sewwa lejn il-kaless biex jaraw min kien fih. Huma għarfu li dak ma kienx kaless ta' xi wieħed mill-kbarat tar-raħal u billi dak kien żmien it-twejjir u t-taqlib, setgħu jobsru li dik il-biċċa ġeni ma kienx inqala tal-xejn. Dik il-ħabta l-imtieħen kienu qishom it-tokk mnejn jixxandru l-għajdut u jixxandru l-aħbarijiet. Għalhekk l-aħbar li wasal kaless b'żewġ sinjuri malajr ġriet mar-raħal kollu. Inserta wkoll li wieħed raġel li kien sejjer lejn ir-raħal biex kortejn tqiegħ fuq dar il-bal saq il-bima wara l-kaless u baqa' jitrot warah biex jara fejn kien sejjer. Il-kaless feraq il-wied illi dak iż-żmien kien mimli siġar u aktar font milli hu llum. Daħal minn quddiem in-niċċa ta' San Ġorġ, ġibet għall-misraħ ta' San Franġisk, dar lejn ix-xalluk, u waqaf quddiem dak il-palazz kbir u għoli bit-twieqi u l-gallarijiet tal-ġebel skolpiti sbieħ, illi qiegħed fl-ewwel kantuniera max-xelluk tat-triq ewlenija malli wieħed joħroġ mill-misraħ. Dak kien il-palazz tal-Konti Salvu Manduka. F'dak il-palazz taħal qormi, is-Sinjura Bettina sabet ruħha qisha f'dara. Is-Sur Salv kien wissal għaddejja kollha biex ma jpaċċux dwar il-miġja ta' Sinjura mill-belt, imma hu ma setax li ġemil sienhom. Ismawni law, xbartkom hawn dolodu, kollha kemm intom, sen wissikom. Is-Sinjura li hawn ġew bħalissa ara xi ħadd tifettillu il-lissen xi kelma minni u minn fejn ġejja. Smajtuni? Iva sul konti. Il-kuċċier kien ipoġġi għall-qatra f'ħanut tal-imbit fejn kienu jinġabru li xirka. U wara xi żewġ pinet, il-sienu jibda jinħall, kelma ġib l-oħra u l-kuċċier ma damx mażella b'ħafna tlaqliq u temtim illi dik illi hu kien ġib mill-belt kienet Sinjura Olja magħrufa u miġjuba wisq mill-Franċiżi. Minn dak in-naqra ta' ħanut, il-kelma ġriet b'ħafna xniexel u tiżwieq mar-raħal kollu. Ferralu, pinta oħra, dovik, inħallas jien ditfa kollox fuqi. Allura, għajdinna, min hi dik is-Sinjura li ġieb? Għallawna jenna, Sinjura hi. Għadik, mistaġbin kemm miġjuba u magħrufa mal-Franċiżi. Ejwa, ta' bil-ħaq. Tara, u xisima ma tafx tgħidilna. Jenna Senjura Bettina beda sejħela sul konti jenna ħallini minnkom ġejb ħani xrobtuni la. L-aħwa Barbara, Anton u George li ma kienu jħallu xejn jaħarbilhom minn taħt għajnejhom li kienu mill-ewwel nies li jkunu jafu bil-ftieta illi jiġru fir-raħal ma damux ma għadda minn ala widnejhom il-miġja mill-belt tas-Sinjura ħabiba tal-Franċiżi. Meta sema dik ix-xnieqa, George tħasseb u mela rasu qalbu ħebritu illi dik kienet is-Sinjura Bettina. U minnu fih għamel f'moħħu illi jara. Għax hu seta' jifhem li l-ħarġa tagħha mill-belt kienet imqanqla minn xi ħaqqux illi ltaqat miegħu. Sinjura mill-belt, min tista' tkun? Sinjura mill-belt, ħabiba tal-Franċiżi. Tajt Sinjura Bettina qed jgħidu dawn. U ngħid jien x'ġiet tagħmel hawn fir-raħal? Ta' min jasal wasla saħdejn il-palazz tal-Konti u nagħti titwila
Aħbar bħal din mhux ta' min jarmija. Imma x'ġiet tagħmel hawn bil-fors li nqalala xi saram. Iltaqat ma xi jaqqux u ġiet tistkenna hawnhekk. Issa malajr nkun naf jien. Allum se nieqaf hawn. Sa ma nerġgħu niltaqgħu, islim. Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.